E kif aktar titjiriet tal-Air Malta llum qed jiġu effettwati minn dewmien, iktar passiġġiera qed ikollhom jiffaċċjaw ħinijiet twal ta' stennija inkonvenjent fi żmien meta suppost qed igawdu l-vaganzi tagħhom. Noel Farrugia, aġent tal-ivvjaġġar, qal lin-Net News li hemm numru ta' fatturi li qed jeffettwaw it-titjiriet. Jista' jkun hemm mod tekniku tal-ajruplan. Bħalissa per każu qed ikun hemm strikes fis-southern part of France l-ATC controllers, in-nies jieħdu ħsieb it-traffiku fl-ajru li jkun għaddej l-ajruplani f'dak ir-reġjun. Meta jkollok sitwazzjoni fejn jkollok delay, wieħed wara l-ieħor imbagħad eventwalment kollox jibda l-ajruplan jkun skedat one after the other, kollox jibda jiġi delayed u da jkun hemm dal-effetti. Fatturi oħra li jidher li qed iħallu effett ħażin fuq l-iskeda tal-Air Malta huma żieda fin-numru tar-rotot minkejja li n-numru ta' ajruplani baqa' kważi l-istess. U l-fatt li l-ekwipaġġ qed jitpoġġa f'sitwazzjoni ta' pressjoni kif qed ikollu jipprova jlaħħaq ma' iktar xogħol milli suppost. Farrugia qalilna li l-passiġġieri effettwati għandhom jaraw x'inhuma d-drittijiet tagħhom għal kumpens skont il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Intant it-titjira lejn l-ajruport ta' Charles de Gaulle li kellha titlaq fis-6:30 ta' dalgħodu spiċċat telqet minn Malta fi 48 minuta. It-titjira lejn Zurich li kienet mistennija titlaq fis-2:30 telqet fi 3:30 u dik lejn Pariġi Orly ukoll telqet tard. Titjiriet li kienu skedati għallum lejn Brussell, Casablanca, Malaga u Palermo ukoll jidhru li se jkunu effettwati mid-dewmien. Passiġġieri milquta minn dewmien jew titjiriet ikkanċellati huma intitolati għal kumpens skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea 261 tal-2004.